A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ejjew inħejju ruħna kif jixraq għal dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa billi narfu ħtijietna u nitolbu il-maħfra lill-Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emin u billi ħallejt mirjieti tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Ħares lejna o Alla li taħlaq u tmexxi kollox u għatina li naqduk b'qalbna kollha biex inġarbu l-qawwa tal-ħniena tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Aziz, qiegħed niktiblek dan għalkemm għandi tama qawwija li m'għandux ma niġi għandek, imma biex jekk indum ma niġi tkun taf kif wieħed għandu jġib ruħu fid-dar ta' Alla li l-Knisja ta' Alla, il-ħaj, kolonna u pedament tal-verità. Bla ebda dubju, kbiru l-misteru tar-reliġjon tagħna, u der fil-ġisem kien iġġustifikat bl-Ispirtu der lill-anġli, ix-xandar fost il-pagani, emnuħ fid-dinja, ittieħed fil-glorja. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm ngħidu flimkien, kbar huma l-emejjel tal-mulej. Flimkien, kbar huma l-emejjel tal-mulej. Ir-rod ħaj lill-mulej b'qalbi kollha, fil-laqa tat-tajbin flimkien miġbura, kbar huma l-emejjel tal-mulej, ifittxuhom dawk kollha li jitaxqu bihom. Flimkien, kbar huma l-emejjel tal-mulej. Kollu ġmiel u kobor emil il-mulej, għal dejjem tibqa' l-ġustizzja tiegħu, waqqaf tifkira bl-ġubijiet tiegħu, twajjeb u ħanin il-mulej. Flimkien, kbar huma l-emejjel tal-mulej. U jagħti l-għajxien lil min jibża minnu, jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Wara li l-poplu tiegħu l-qawwa ta' emilu meta qassam lilhom art il-ġnus. Flimkien, kbar huma l-emejjel tal-mulej.
Il-klim tiegħek Mulej huwa spirtu u ħajja. Int għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek Mulej. Il-Mulej qal: ma' min mela se nxebbaħħom in-nies ta' dan iż-żmien? Lil min jixbħu? Jixbħu lil qabda tfal bil-qiegħda fil-pjazza jgħidu lil xulxin u jgħidu: daqqejnilkom il-flawt u ma sfintux. Għannejnilkom għanja ta' niket u ma ħabbattux fuq sidirkom. Għax tassew, ġi Ġwanni l-Battista la jikol ħobs u lanqas jixrob imbit u intom tajdu li għandu fih xitan. Ġibin il-bniedem jiekol u jixrob u tajdu araw xi bniedem wikkiel u sakranazz, ħabib tal-pubblikani u tal-midinbin. Imma l-ulied ta' Alla kollha taw raġun lill-erf tiegħu. Il-kelma tal-Mulej. It-tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. B'dispjaċir ngħid illi qed jiżdied in-numru ta' dawk il-ġenituri li qed imorru fl-iskejjel u jiffirmaw dikjarazzjoni li huma ma jridux lil uliedhom jieħdu sehem f'attivitajiet reliġjużi, inklużi l-quddiesa, u lanqas fil-klassi tat-tagħlim tar-reliġjon. U r-raġuni li jagħtu hi illi fil-familja tagħna aħna ma nemnux. Allura għaliex la ma nemlux tobbligom li tfal jieħdu sehem f'attivitajiet ta' dawk li jemmnu. U dawn mhux bil-fors ikunu ta' reliġjon oħra. Anzi, ġenituri ta' reliġjon oħra ħafna drabi jħallu fidejn il-libertà ta' tfal jekk jieħdu sehem fl-attivitajiet jew le. Imma dawk li ma jemmnux ma jħalluhomx lil uliedhom jieħdu sehem f'attivitajiet reliġjużi. Xi ħud minnhom lanqas biss jagħmduhom. U jiddispjaċini ngħid dawn anki Maltin. Jonkella jagħmduhom għax in-nanna nkella tajt x'aġeb tagħmel u tajt kemm iddum tajt, xaru każa, allura biex isoddu la ħalqa jagħmduhom, imma mbagħad daqshekk la jibgħatuhom għall-katekiżmu la jagħmluhom l-ewwel tqarbina waħseb wara l-griżma. Dawna ma jagħmduhomx għax jgħidu għalfejn timponi fuq it-tfal. Ħallihom fil-libertà tagħhom. Meta jikbru jażlu huma jekk iridux jgħixu ir-reliġjon jew le. U tgħix ir-reliġjon ifisser ikollok l-Alla f'ħajtek, tgħix viċin Alla, timxi wara Ġesu, tibni relazzjoni intima ma' Ġesu, dik tgħix ir-reliġjon. Mhux sempliċiment il-prattika li tmur il-quddies, imma jkollok l-Alla f'qalbek. Hekk jgħidu għalfejn timponi fuqhom. Imma mbagħad meta jikbru u jborru l-iskola, jimponu fuqhom, ma jħalluhomx fil-libertà.
imorru jagħmlu dikjarazzjoni fl-iskejjel li ma jriduhomx jieħdu sehem f'attivitajiet reliġjużi lil uliedhom mela qed timponi fuqhom. U għalhekk jgħod għalihom dawn il-kliem ta' Ġesu. Li qal Ġesu, x'qal Ġesu? Dawna ma ssibx tarf magħhom, kienet jgħid għall-Lut ta' żmienu illi minkejja li semgħu il-kliem sabiħ tal-bxara tajba minn fommu, anka minn fom Ġwanni, u minkejja li raw l-ġubijiet li jagħmel, dak il-mirakli li jagħmel biex jgħin lill-bnedmin itaffu d-badija tagħhom, huma baqgħu ma jemnux. Din is-silta li qrajna llum fejn Ġesu qed jgħid tan-nies ta' żmienu jixbħu lil qabda tfal bil-qiegħda fil-pjazza u jgħidu lil xulxin daqqejnilkom il-flawt u ma sfintux, għajnejnilkom għanija ta' nikel u ma ħabbattux fuq sidirkom. Dina qala wara li Ġwanni kien bat jistaqsih, inti dak li għandu jiġi jew nistennew lil ħadd ieħor. U qallhom morru għajdu lil Ġwanni xi smajtu rajtu. L-omja jaraw, it-torox jisimgħu, it-sopop iqumu jimxu u saħansitra l-mejtin iqumu mill-mewt. Rawhom dawn il-Lut ta' żmienu Ġesu. Rawhom. Imma ħafna minnhom speċjalment l-establishment reliġjuż, il-mexxejja reliġjużi tal-popli, baqgħu iwebsu rashom u ma jemnux. U Ġesu qallhom l-argumenti li qed iġġibu jikkontradixxu lilhom infushom. Għax ġie Ġwanni l-Battista la jiekolu lanqas jixrob għax ħajja awstera fid-deżert biex ixandar l-indiema u tajdu għalih għandu fih xitan. Ġibin il-bniedem jiekolu jixrob biex ikun qrib tal-poplu ħajjagħmilhom il-ġid. U tajdu daw ikkielu sagranazz ħabib tal-Pubblikani u tal-Midinbej. Mhux bħal dawn għall-ġenituri illi qed jgħidu meta ikunu żgħar għat-tfal qed jgħidu le ma nagħmduhomx ħalli ma nimponux fuqhom inħalluhom fil-libertà tagħhom. Meta jikbru imorru l-iskola u jgħidu ma rriduhomx jagħmlu l-attivitajiet reliġjużi. Daqqejnielkom ma sfintux, għadnejnilkom għanja ta' niket u ma ħabbartux fuq sidirkom. Ma tistax taqbad art magħhom. Imma mbagħad l-Evanġelu jispiċċa imma l-ulied ta' Alla kollha taw raġun lill-erf tiegħu. X'inhu l-erf ta' Alla? L-erf l-ewwel nett x'inhu? L-erf huwa li taraf kif tgħix għall-ġid tiegħek. U l-erf ta' Alla hu li taraf li jekk iddaħħal Alla f'ħajtek daka jagħmillek ġid kbir u jekk tgħix viċin ta' Ġesu Kristu jagħmillek ġid kbir. Jalla dawn it-tfal tagħna jintlaqtu minn dan il-erf ta' Alla. Alla l-missier jgħajjex u jġeddet il-Knisja b'ħafna doni sabiex tkun espressjoni ħajja tal-imħabba tiegħu. Imħeġġin mill-Ispirtu Santu ħerqana li nsiru nixbħu lill-Ibnu nitolbuhu ngħidu mulej xerret fuqna t-tieba tiegħek. Mulej xerret fuqna t-tieba tiegħek. Sabiex l-insara jgħixu flimkien bħal aħwa fil-ħelsien u fil-paċi ta' Kristu. Mulej xerret fuqna t-tieba tiegħek. Sabiex l-umanità timxi l-qudiem lejn Kristu l-feddej il-bidu u t-tmiem tal-ħolqien kollu. Mulej xerret fuqna t-tieba tiegħek. Sabiex dawk li jħossuhom irrabjati huma qatt kuntenti fil-ħajja isibu l-paċi. Mulej xerret fuqna t-tieba tiegħek. Sabiex bil-qawwa ta' dan is-sagrament li qed niċċelebraw u bil-konverżjoni personali tagħna nikkollaboraw għat-tiġdid tad-dinja. Mulej xerret fuqna t-tieba tiegħek. U Alla taħnina u mħabba blaqis, isma' nitolbuk dawn it-talbit tagħna permezz ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna
li miegħek mal-Ispiritu Santu jgħixu saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħenna lina mulej u isma' t-talb tagħna. Ilqa' bit-tieba daw l-offerti tal-qaddejja tiegħek biex l-offerta li għal-ġieħ ta' ismek saritlek minn kull wieħed u waħda minna tkun tiswa s-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien inroddulek ħaj. Qatt li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna. Inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna inroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk lilek ma jżidlek xejn fik innifsek, lilna imma jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħajl ħobs, ratti l-ħajr qasam tal-iddixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratti l-ħajr tal-iddixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dam tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu,
nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr li joġbok tilqana quddiemek u li naqduk fis-servizz saċerdotali. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Leo, mal-Isqof tagħna Charles u l-Isqof Joseph u s-saċerdoti tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'qutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk f'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna li nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, intet l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom il-paċi tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Il-ġisem fl-imkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewtija kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ma ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf t'Alla, Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin aħna li mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu iħarisna għal ħajja ta' dejjem.
Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Batijak u Alla għad-delta ġibin ħajk jistkennu u liet il-bnedmin. Nitolbu. Għamel mulej li jiddon tas-sema li rċevejna jaħdem bil-qawwa tiegħu fir-ruħ u l-ġisem tagħna u li f'kull ma nagħmlu imexxina dejjem hu u mhux is-sensi tagħna bi Kristu sina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ ninformawkom li s-seba' edizzjoni tal-ktieb Kelma ta' Ħabib li huwa ġabra ta' omeliji u messaġġi tal-Arċisqof Charles Scicluna daqt jinsab għall-bejgħ. Dan il-volum huwa mżejjen b'ritratti bil-kulur maħuda waqt diversi attivitajiet djuċeżani. Permezz tal-kelma tal-Arċisqof, dan il-ktieb huwa xhieda ħajja ta' fidi u impenn soċjali. Min jixtieq jordna dan il-ktieb u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Ci siamo. È iniziata l'avventura della Giornata Mondiale dei Bambini. Flimkien ma' ħafna tfal oħra niltaqgħu mal-Papa u jkollna esperjenza sa' knisja ħafna iktar miftuħa, ħafna iktar maquda. Opportunità kbira u mhux ta' min titlifa. Ci siamo radunati per dare il calcio di inizio a un movimento di bambine e bambini che vogliono costruire un mondo di pace, un mondo che ha un futuro perché vogliamo prenderci cura dell'ambiente che ci circonda. Il motto di questa giornata mondiale dei bambini è una frase presa dalla Bibbia. Ecco, io faccio nuove tutte le cose. Lo diciamo insieme? Ecco, io faccio nuove tutte le cose. Dio è novità. Sempre il Signore ci dà la novità. Cari bambini, andiamo avanti e abbiamo gioia. La gioia è salute per l'anima. Gesù ha detto che vi vuole bene. Gesù vi vuole bene? In voi bambini tutto parla di vita, di futuro. E la Chiesa che è madre vi accoglie, vi accompagna con tenerezza e speranza.
Bravi. Che Dio vi benedica. Che Dio vi benedica. L-isim tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlesejna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna. Għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha u għejn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Fl-ewwel misteru tal-glorja nikkontemplaw li Sidna Ġesu Kristu iqum minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt Slim għalik tagħna. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomn, għalik isma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru, Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek li kulli trid int kif fis-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa
Imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jismat tal-tana Ġesu li twilet għalina tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irbiħ kollha wejn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Tielet misteru, Sida Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slim tagħna. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna lik jismat tal-tana Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irbiħ kollha wejn il-dawk li l-aktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru, Marija ġiet imtella fis-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina,
u ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urlina li inti jomna li kismat tal-tana Ġesu li twilet arina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-drubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru sitna Marija nkurrunatata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikun li trid inti fis-sema jikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urlina li inti jomna li kismat tal-tana Ġesu li twilet arina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-drubietna ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha u wejn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek.
Slim għalik, Sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tamatana. Slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfu f'dan l-witta dmu. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk lajnejti aktar ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek bi kulli trid int kif fis-sema jikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-siliem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mittama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħuq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħuq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħuq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok knina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta manna. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddishom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu, għatililna għaddejja tiegħek mulej, nitolbuk li nqawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni. Inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu tħallilina fit-taqbida, kun intlajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infer lix-xitan u l-ispirtu żinja kollha li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għallik u ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. Litanija
Asira tal-Qaddisin, San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turroccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzoni, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem mażis tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-altar. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirek l-kbir Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm. Imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.